L-isbaħ ġurnata ta' s-sena l-miliet issa kważi waslet. U kull miliet namluħ naqri ktar speċjali għax nieħdu gost nagħtu r-rigali lil dawk l-aktar iżis għalina. Kull rigal nieħdu gost ingeżruh u nżejnuh bl-iktar mod speċjali u kreattiv. Però sfortunatament għandna drawwa li nużaw materjali tal-plastik u li ma jistgħux jiġu riċiklati. Ma ninsawx ukoll li ċertu wrapping li huwa magħmul minn plastik jew glitters ma jirriċiklax ruħu u għalhekk inkunu qegħdin noħolqu impatt negattiv fuq l-ambjent tagħna. Inkluż dak marittimu. Tniġġis li jista' jiġi evitat billi nkunu kreattivi. Jekk inkunu kreattivi malajr nistgħu ngeżru r-rigali tagħna b'mod sostenibbli. Illum ser intikom ftit ideat ta' kif tistgħu tagħmlu dan. Bħala materjali ser nużaw materjali organiċi, naturali jew reċiklati biex żgur inkunu qegħdin nipproteġu l-ambjent. Materjali bħal spak, waraq tar-rant, boros tal-karti, gazzetti jew magazines. Kartolini tal-milliet użati, frott taċ-ċitrum nixxef u tskuk tal-kannella. All-ewwel eżempju, ser ingeżru ftit ċikkulata u ser nużaw borża tal-karti. B'imqas, aqta' t-tul in-naħa t'isfel. Iftaħ il-borża u poġġi ċikkulata fuq ġewwa. Issikka l-karti madwar iċ-ċikkulata. Iġbed il-kumplament tal-karta fuq quddiem u oħloq ftit piegi bħala disinn. Il-pass li jmiss u li nagħlqu truf. Issikka sew kull tarf, itwi u għafas il-karti sew. M'hemmx bżonn li nużaw tape, ftakar, dan magħmul mill-plastik. Tista' tuża spak tal-karti jew spak tradizzjonali biex tagħlaq ir-rigal. Biex iżejjen, tista' tuża zokk tal-klin jew inkella ftit weraq tar-rant kif għamilna aħna. Bil-patata, pinsel u kuluri għandi għalik idea kif karta riċiklata titrasforma f'karta kolorita biex tgeżwer ir-rigali tal-miliet. Bil-patata se nikkreaw timbri biex inkunu nistgħu nistampaw il-karti tagħna. Ibta billi b'sikkina taqta' l-patata min-nofs jew mit-tul skont id-daqs tat-timbru li tixtieq. Bil-ponta tas-sikkina naqqax disinn sempliċi tal-miliet bħal siġra jew stilla. Meta tnaqqax id-disinn, għalkemm tinżel fil-fond, tibqax niżel ħalli ma ttaqqabx il-patata minnaħa l-oħra. Imbagħad aqta' l-patata mit-tul biex id-disinn jibqa' mqabbes il-barra. Ħalli l-patata għal ftit ħin fuq biċċa ta' drab u għall-arja biex tinxef. Bil-pinsell dellek id-disinn u stampa l-karta. Jekk hemm il-darba d-disinn ma jiġix komplut, ħallihom jinxfu u rtakka kollox bil-pinsell. La darba l-karta tkun stampata, il-patata laħlaħa u tista twarraba mal-iskart tal-kompost. Għal-iktar ideat issa se ngeżru ktieb u ser nużaw gazzetta, suf, larinċ u kartun. Għatta l-larinċ roti-roti, poġġija fuq karta strazza u daħħalhom il-forn għal siegħa u nofs f'temperatura ta' 120 grad. Kultant ħin dawwarhom biex ikollhom kulur uniformi. Il-ktieb geżru bil-gazzetti. Bit-tul żejjed tista' tikkrea disinn sempliċi bil-piegi kif għamilna qabel. Is-sikka truf u t-wisew ħalli nerġgħu ma nużawx tape tal-plastik. Bis-suf dawwar il-pakkett tlieta jew erba' darbiet u għamel oqda fuq wara biex iżżomm kollox fil-imkien. Il-larinċ li nixef fil-forn nistgħu nużawh biex inżejnu bih. Nistgħu wkoll nużaw xi ftit weraq tal-ħarrub. Fuq il-kartuna pinġi forma ta' siġra tal-miliet. Aqta u tista' tuża bħala tikketta biex tindika għal min hu r-rigal. Jekk ser tagħti rigal tal-ħwejjeġ bħal kalzetti jew xi flok, għandi għalik idea ħelwa u oriġinali kif tista' tippreżentom dan il-miliet. Għandna bżonn fażetti tal-ħġieġ, daqsijiet differenti, jiddependi mid-daqs tal-oġġett li ser tagħti rigal, biċċiet ta' drab, spak, kartun, prinjol jew skuk tal-kannella. Ibda billi titwi pulit u ssikkat l-oġġett li se tagħti biex tkun tista' tagħżel id-daqs tal-fażett. Poġġi r-rigal fil-fażett mid-drab b'imqas aqta fil-forma ta' kaxxa biżejjed kemm tatti t-tab li ser nużaw iktar tard. B'tab tista' tpenġi ċirku fuq il-kartuna. Aqta b'imqas u dan iċ-ċirku ser nużawh biex nindikaw għal min hu r-rigal. La darba tagħlaq il-fażett, issikka drab bl-ispaga u għamel oqda biex iżżomm kollox postu. Dendel iċ-ċirku tal-kartun bl-isem miktub u poġġi zok tal-kannella jew prinjol biex iżżejjen. B'dawn l-idea tal-lum żgur li r-rigali tiegħek kunu mgeżwrin b'mod oriġinali, uniku u li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. Dan il-miliet qed jinawguraw miliet ħieni lill-ambjent. Kun parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema.